L-eks direttur maniġerjali ta' Times Adrian Hillman inġib lura Malta il-ġimgħa wara nofsinhar abbord it-titjira skedata tal-Air Malta KM 101 minn Londra. L-ajruplan der nieżel fuq il-mitjar tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għal ħabta ta' 23 ta' wara nofsinhar. B'sorsi li tkellmu ma' Net News jgħidu li Hillman viżibilment għajjien kien skortat minn pulizija pajżana. Flimkien mal-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri, Hillman kien is-suġġett ta' inkjesta maġisterjali li damet għaddejja 4 snin. Fit-tmiem l-inkjesta f'Marzu li għadda, Schembri kien interrogat mill-pulizija fil-waqt li skatta proċess għall-estradizzjoni ta' Hillman mir-Renju Unit. Proċess li minħabba li r-Renju Unit m'għadux parti mill-Unjoni Ewropea ħa aktar fit-tul. Madankollu rapporti qalu li huma oġġezzjonax għal proċeduri ta' estradizzjoni ħalli jinġib f'pajjiżna u jaffaċċja akkużi relatati ma' ħasil ta' flus. Rapport tal-FIU li kien żvelat mill-medja wera kif Keith Schembri allegatament għadda madwar 600,000 euro lil Adrian Hillman f'madwar 30 transazzjoni f'4 snin bejn l-2011 u l-2015. L-ex Chief of Staff Kastilja kien iddepozita wkoll 225,000 euro fi flus kontanti f'kont bankarju tal-HSBC bejn Jannar tal-2011 u frar tal-2016. Id-dettalji kienu naddew lill-imħallef Aron Buġejja dak iż-żmien maġistrat mill-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Dakinhar il-Partit Laburista kien ipprova jirredikola lil Busuttil u l-informazzjoni li ressaq biex jiddefendi lil Keith Schembri li kien lit il-leminija tal-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Joseph Muscat. U mifhum li issa li jinsab f'pajjiżna Adrian Hillman ittieħed għall-interrogazzjoni.